Insan mil-kom vip u għaldar boħra għawnek nil-għawana lil-Dr. Godfrey. Dr. Godfrey jiġi preparat għalix metintom tibatulna. ċi mistoqsija dajem jara kif jgħamil jiġi preparat anka bil-risposti tijaw. Illum, tkellmuna fuq il-magna li tinxtara fid-dar, dik li tuża biex tiċċekkjek għandek il-pressjoni tad-demolja jew baxxa. Jinaħseb qabel nitkellmu kif tintuża, nistaqsik mistoqsija jekk jiex ideali li tixtri din il-magna u tuża fid-dar tiegħek. Tajba li tixtriha sa ċertu punt, imma mbagħad min-naħa ora trid tkun taf tinterpreta. Normalment, xi ħadd li jixtriha li ikun mar int it-tabib u qallu pereżempju inti għandek ma nafx 180 over 100, probably qed ngħid xi waħda mhux tajba. U għolja pereżempju, allura ħajibqa' jimxi fuq dak it-tip ta' numri li qed jisma' minn għand it-tabib, le? Dika vera, ma l-interpretazzjoni tal-kemm għandek pressjoni inti u kemm għandi pressjoni jiena hija differenti. U l-unika persuna li jista' jiġġudika huwa tabib. Issa jekk jiena ngħidlek pereżempju għandek pressjoni baxxa. Mbagħad tiġi tgħid li jisma' qiegħda 100 over 60. Sewwa, fil-fatt mhijiex pressjoni baxxa xejn. It-tabib irid jiddeċiedi jekk hux pressjoni baxxa jew le. 100 over 60 mhijiex baxxa? 100 over 60 mhijiex baxxa le. Kif għax mux għal-nisma taħna normalment nemx dik isa l-graf illi tajlek isma minn hawnhekk sa hawnhekk baxxa, minn hawnhekk sa hawnhekk tajba, minn hawnhekk sa hawnhekk kollha. Imma kull individwi kollu l-pressjoni ideali għall-persuna tiegħu. Fis-sens jiġifieri li jekk tara bniedem illi jkollu dejh ħoxna jkun kbir, mamul kbir, jew expect illi jkollu xi ftit pressjoni ftit on the high side tibda xejn għolja, imbagħad min-naħa l-oħra meta tara xi ħadd irqiq magħlub ma jkollx. Normalment issi pressjoni baxxa u tkun normali għalih, il-pressjoni hija tajba. Ma tkunx allarmanti f'ċertu każijiet m'għandek bżonn isek. L-interpretazzjoni l-importanti. Fil-fatt issib illi daw in-nies kbar tal-itajiet tal-hundreds min jgħix 100, 100, 100, 200, 300, 4 lum il-ġurnata sib. Il-pressjoni probabbilment illi dejjem baxxa tagħhom. Għax il-pressjoni hija waħda f'the major killers tal-bniedem hu. Ma jkollux batew tul ħajjithom bil-pressjoni. Pressjoni għolja, jekk ma jkollux pressjoni għolja, ċansis huma li tgħix ħajja twila. U jiġifieri inti as such mhux ma tissuġġerix illi tinxtara din il-magna, però il-magna ċertu fiha ħafna reservations qed tgħidili. Eh, eżatt, fiha ħafna tricks fis-sens, jiġifieri l-ewwel ħaġa. Qegħdin naraw din hija l-magna li tinxtara mill-ispiżerija. Dika kull ma hija għandek il-meter hemmhekk fil-ġenb u dik il-kaff li tagħmel f'idejk. Dik li taqtalek nifsek biex niftehmu. Dik li taqtalek nifsek iżommlok id-dem, issa dik qiegħda magħmula li titla sa ċertu livell u mbagħad tgħidlek kemm qiegħda l-pressjoni meta tibda niżla waħedha bil-mod il-mod. Issa hemm ħafna tricks fiha dil-biċċa xogħol. Għaliex, għax meta jiċċekkjajlek it-tabib ħafna drabi jiċċekkjajlek b'dik tal-Merkurju. Illi dik hija preċiżissima. Jiġifieri differenti minn din li tixtara tad-dar. Dil-biċċa apparat żgħir huwa minn fej joħroġ dak il-pipe l-iswed. Minn fej joħroġ dak il-pipe l-iswed hemm sensor. U dak is-sensor qiegħed hemm biex iħoss it-tektika tal-arterja meta hija tibda t-tektek. Issa jekk dak is-sensor ikun qiegħed f'ċertu pożizzjoni ħażina, se jtik reading ħażin. Ħafna drabi jtuk readings illi jvarjaw, tipprova wara ftit terġa' tipprova, wara ftit terġa' tipprova u dejjem issib readings differenti. Din hija kif inhi dik il-magna minn ġewwa. Dina ma nifhimix jiena, ma tifhimix inti. Kont se nipprova nippressjonak ngħidlek kollox fim tara dak id-diagrams, dak il-linji kollha nafhom. Dak huwa electronic machine. U dawn l-electronic machines as such huma xi ħaġa illi fihom il-difetti tagħhom ukoll. Però jeżistu dawk ukoll li tafas isek bil-pompa f'idejk li ma tkunx tiftefaħ waħedha biex niftehmu dak li tafas il-pompa. Xorta ma mbagħad hekk ikollok il-reading electronic, xorta electronic se tkun. Xorta dak il-materjal dak il-ħafna biġbiġija se jkollok minn ġewwa. Hawnhekk qed tara minn fejn niżla l-arterja li tinżel fl-idej. Issa, importanti ħafna li dil-kaff u dak il-pipe ikun fuq dik l-arterja, ġifieri inti ma tagħmilix ma eżatt fin-nofs il-pipe. Il-pipe tittamlu daqsxejn la ġemba. U tamlu daqsxejn la ġemba. Ġeneralment wieħed jieħu il-line tas-seba' iż-żgħir. Mela, tagħmel differenza hekk u xi mar-right jew mal-left ta' nibdew minn hemm. Ne, ma tagħmilx differenza. Ma sellu kien mal-lemin. Le, għax tan-naħa tal-lemin qiegħda fuq in-naħa ta' ġewwa.
u tan-naħa tax-xellug qiegħda fuq in-naħa ta' ġewwa wkoll dik l-arterja. U hemmhekk qed tara li l-kaf trid tkun pereżempju ukoll illi trid tkun qisu żewġ tiswaba il fuq mill-lenqgħu l-elbow. X'ilha. Mill-minkeb. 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 Trid tkun qisu żewġ tiswaba l fuq għax jekk tkun ħafna l-isfel dak il-sensor li tkellimna fuq qabel. Taka ma jkunx qiegħed eżatt fil-post fejn għandu jkun. Issek, ma jkunx it-tick reading ħażin. It-tick reading xorta waħda però. It-tick reading ma jkun varja, għax imbagħad wara ftit iċċaqla idejk, jekk titkellem pereżempju jerġa' jiġi hawnhekk qed naraw post ieħor. Kif ideali li tipprova pressjoni. Li tkun bil-qiegħda tranquill, idejk imserħa fuq il-mejda, l-istrument li tkun livell tal-qalb tiegħek, ma jistax ikun aktar il-fuq u ma jistax ikun aktar l-isfel. U għaliex? Għaliex għax jekk tkun aktar il-fuq se sibha inqas se tkun aktar l-isfel se sibha aktar. Aha, interessant. Jiġifieri u hemmhekk eżatt qed naraw il-verżjoni l-antika. It-tabib qed tara sewwa illi x'għedul hawn l-istetoskop qed jagħmlu eżatt fuq l-arterja fejn għadna li qiegħda in-naħa ta' ġewwa tal-minkeb. Mhux in-naħa ta' barra tal-minkeb, għax qed poġġiha fuq in-naħa ta' barra ma tisma' xejn. Issa, is-sensor u l-pipe irid ikun eżatt fejjem l-istetoskop. Fejjem l-istetoskop suppost ikun hemm dak il-pipe illi minnu toħroġ l-arja biex tieħu is-sensation tal-magna. Issa, il-quddiem wara dan naraw il-proprja strument. Dan huwa l-proprja strument tal-pressjoni tat-tabib. Issa dan kull ma fih hija ħaġa żgħira fih il-bużieqa dik li ddur ma' jdejk, fih dak il-hand pump li tonfoħ bidejk. Dak il-hand pump in-naħa ta' fuq fih hawnhekk qed naraw analizzat biċċa biċċa. Għandek il-hand pump bl-arja dieħla minn wara għal quddiem. Fejn hemm il-B. Fejn hemm is-C hemm ir-release tal-arja biex meta t-tabib itel l-aħħar pressjoni ikonna ikun jista' jirreleasja bil-mod il-mod il-mod ħafna għax il-magna tal-elettriku għaw tal-batterija ittik qed tinrelease ċertu regola. Imma di, it-tabib jista' jirregola bil-mod il-mod il-mod ħafna. Allora jista' jkun ħafna aktar accurate. Dak huwa l-vantaġġ li ħajkun iktar accurate. Meta inti tonfuħ l-arja għal ġo dak il-pipe C, imur għal ġo l-tubu li hemm bil-merkurju li immarkat D. Meta inti timbotta dik l-arja fil-ġo dak iċ-ċilindru fid-D, il-naħa ta' fejn hemm Naħseb naqra teknika ta' dil-biċċa. Le, tidħol eżatt, l-arja tidħol minn hawn. Tibbotta l-merkurju l-fuq u l-merkurju jitla l-fuq. Imma inti tkun qed timmeġerja s-adattant fejn hemm il-kaf. Hemmhekk hemm il-BP kaf fin-nofs. U hemmhekk joħroġ ir-riżultat għax kull qed tħoss il-pols. Il-riżultat joħroġ minn fuq il-linja tal-merkurju. Imma inti tħossu il-ħoss ukoll għax inti meta tmur għand it-tabib u tipprova il-pressjoni tajjeb, ikollok is-sensation ta' dik l-ewwel li jafas lek l-arterja sakemm jala ilek kompletament. Iwaqqaf id-dem. Once illi waqqaf id-dem, mbagħad jibda bil-mod il-mod jirreleasja dik l-arja u kif jirreleasja biżejjed u bleżatt fejn għandu jieqaf. Mbagħad joħoss l-ewwel reading tal-pressjoni. Għaliex ħafna drabi nisimgħu illi meta persuna tmur għand tabib jew tmur fejna fil-klinik biex tieħu pressjoni tkun iktar għolja milli meta toħod għad-dar. Tiġri, ħafna drabi di biċċa xogħol. Dikha fil-fatt hemm kundizzjoni jidhula white coat hypertension. White coat hypertension jiġifieri meta inti tmur għand it-tabib u tara li t-tabib liebes il-ġaketta bajda. L-atmosfera ta' klinik, l-atmosfera jiena ġili anki pereżempju fl-antik qabel daw iż-żminijiet li kienu jitaqbu l-widnej bil-dik il-ħolqa. Probabilment tiegħek hekk taqgħu. Niftakar għandi memorji. Bil-ħolqa tad-deb kienu jagħmlu, kienu jġibulek dik il-ħolqa tad-deb, jiena darba. Mbagħad żewġ nisa waħda żomm l-widnej għal waħda lef u tipprova. Inti pprova ddaħla fin-nofs. Darba kien fajla kif daħlet. Saret bajda karti u fejn tjat. Għax ma jrid tagħmel il- Le għax ġiet. Kif rat lili? Kif rat lili, da sekk tal-biza. Ġi da mis. Jina xeffetta għandek. Fejn tijat, għalix, bil-biza.
Alla tkun nizlet ila l-pressjoni, xe pressjoni għax ħaġa li titlaw tinżel ħafna drabi, ġifiri fil-li tkun qiegħda għolja, fil-li tkun qiegħda baxxa. Sewwa, u dina nizlet ila l-pressjoni sempliċement bil-biża. Aħseb wara meta bniedem jaf li għandu pressjoni għolja, se jmur għand it-tabib, se jippruva jgħidu u se jsibilu għolja. Awtomatikament il-pressjoni titla. Awtomatikament terġa' titla' wieħeda. Eh, il-pressjoni titla'. Bad dik il-persuna li jiġri lek bħal meta jiffejti jew pereżempju l-Knisja. Ġili jiffejti xi ħadd il-Knisja, kull ħadd idurmiegħu jiġifieri aktar ma talaqtar aktar aħjar. L-unika ħaġa li tittamel huwa li żommu minn dut. Għaliex għax dak il-ħin ma jkunx tiegħek għaddem biżejjed fil-moħħ. Issa jekk bniedem iżommu bil-qiegħda u jkun iffejtja aktar ar għax ma jitlax dem fir-ras u anke bniedem jista' jmut bekk. Ġifieri l-aħjar li jekk xi ħadd iħossu ħażin ħdejna l-ewwel ħaġa li nagħmlu hija li nagħmlu minn dut. U bħal jemmi. Tiħsaħ li t-tihlarja kif jistaj. T-tihlarja tħollu il- ċitra u l-gravata jew whateveru. U t-tella l il-fuq. Għalli xax l-bistess pis li koll, bil-listess dem li kollok fil-saħaj, meta t-tella xobi fuq, il-bnidem li jifejtja, il-pressjoni u għarafti t-terġa t-ibda t-pilja. Ok. Ġifiri jisek t-fejtja, t-intilef nisessik, ma jkunx t-laddem f-muħħok, tamlu minn dut fl-art, it-tella l-usaqaj il-fuq, Mbagħad bil-mod il-mod jiġu ftiegħu. Dejjem jiġi ftiegħu, tista' tgħid. Jiġifieri dik xi ħaġa li kważi kważi ideali li jkun jaf biha kulħadd hu. X'għandek tagħmel meta bniedem jiffejtja għax mbagħad jgħidulek għax niżlitlu pressjoni jew għax telatlu pressjoni. Le, mhux għax telatlu pressjoni. Jista' ħossu ħażin jekk titla' il-pressjoni. Jekk tix stroke iva, ma jekk ma tix stroke le. Sewwa li jekk titla' il-pressjoni għafna drabi għaskun tafu. Fil-fatt naħseb hija komuni ħafna li tinżel il-pressjoni fit-tfajliet li jkunu qegħdin jiżviluppaw. Li jisek tkun għadek. Ikun għadhom lejba, jisom ikun għadhom għadux. Ikun u dikki għad naħseb post li ktar komuni fil-qoddis li normalment kun għeda wif għaf. Wif għaf l-istess post. Id-dem jisu jippuja jinżel kollu fil-saqaj. Ma jkollokx dem bizzejiet fil-brain, allora jisek tibjat, tibda tara kollox abjat u tibda tiffejntja. Ma dim xi ħaġa allarmanti. Mhix xi ħaġa allarmanti xejn kont taf tiddija bi, jekk tħallija bil-wif qa'. Ma jibax tira għadib ġorras, u vera t-sajtik għasħazin ikraħ, għax t-sajtik għanke fit tumbatu. T-sajtik pal-accessjoni. Għalla dak li kun t-tamlu minn dut. Minnarem ħadda u t-tella l-usaqaj il-fuq. Biex kem jissa jkun jirpilja malaj. Umbat jibda ġej il-kulur. Għans li ġib jibda ġej il-kulur, umbat tibda tħoss il-palsa xafna drabi metta t-fejntja u t-prova tħoss il-polsta dak li kun għastossu, biz. Ġivir tant ikun weak dak il-ħin. Tiegħi qawwi bħalissa. Kalma ta. Kalma. Kalma, kalma. Le, jiena rid nkun hawn nkun kalmu wkoll. Insomma, ma nafx kif ikun jekk ikun għaddej fas laqgħaż imma. Le, tinduna tibżax. Tinduna. Tinduna tibda hawnhekk jibda jaqbeż il-barra tibda tħossu. Le, kalma. Ħafna drabi min jixtrija din il-magna ikun xi ħadd li qed ibgħati mill-kondizzjoni ta' high blood pressure. Issa hemmhekk l-iktar il-fatt li tixtriha. Biex iżommu monitoraġġ id-dar ta' dak li qed jiġri li jgħidulek ħafna drabi jkollhom forsi isha xi timetable jew noti. Kemm dik fil-fatt. Tejn, jekk tagħmilha tajjeb, tista' tkun tajjeb u preċiż. Sewwa, issa hemm xi ħaġa oħra li hija 24 hour blood pressure monitoring. Di xi ħaġa li jagħmilek it-tabib. Tmur għand it-tabib. Jagħmilek strument ma' jdejk. Jagħmilulek pożizzjoni tajba. U toqgħod bih 24 hours. Ma tneħex. Ma tneħex. Torqod biha. Dil-magna jkun fiha qisu kaxxa li kull siegħa tagħtik pampjatura. Tħoss idejk tinafas u taqralek ir-reading ta' dak il-ħin. Wara 24 hours toħroġ biċċakarta li t-tik il-readings ta' dawu 24 hours. U sejp li per eżempju meta kont qed tilgħa taraġġ il-pressjoni kienet għolja jew tilgħa xi tela, meta kont triqet il-pressjoni awtomatikament niżlet, u mbagħad it-tabib ikun jista' jiġġudika wkoll għax inti jew għandek il-pressjoni dejjem jew m'għandekx. Fis-sens jiġifieri li hekk inti se tieħu l-mediċini, il-mediċini se jaħdmu 24 hours il-ġurnata kollha. 24 hours a day. Sawa anke waqt li tkun riqet, itsek il-pressjoni qed tinżillek ħafna waqt li tkun riqet. Jekk qed titlalek ħafna fil-għodu kmini, jekk qed titlalek ħafna meta tkun qiegħda f'xi programm, jew inkella pereżempju meta jkun hemm xi ħadd li jkun qiegħed jinkwetak f'xi argument.
Allora, sab l'elezzjoni, min jafka ma u għettit l-għalum il-pressjoni fil-fat? U dawn il-ġrani, talix l-argumenti għaddejn. L-argumenti għaddejn. Il-fat li jekk inti tinata medicina u essaċ ma jkollok bżonna, xieġri? Jekk inti għandek. Tibda ma fossokx tajjeb, għax il-pressjoni tinżel wis, mbagħad. Għax il-medicina se taħdem dejjem, ġifieri tieħu l-medicina, iżommlok il-pressjoni baxxa. Iżommilek inqas milli min-normal, imma vera ideali li l-pressjoni tkun daqsxejn dejjem inqas milli aktar. Il-pressjoni għolja ħażina dejjem. Il-pressjoni baxxa l-unika ħaġa li tista' tħoss forsi tħossu daqsxejn dizzy, tħossu daqsxejn weak. Insomma, mbagħad forsi tuħu xi ħaġa li fiha li jieħdu daw l-isportivi meta jmorru jiġru. Sawa da l-likwidu li jkun fih energy drink, li jkun fih il-salts neċessarji, sawa. Kultant anke kuċċarina forsi tagħmel xi ħaġa li fiha ftit il-melħu. Tiġi ftiegħek. L-aħħar mistoqsija, għaliex l-effett tal-mediċina tal-pressjoni wieħed mill-effetti l-iktar komuni tiegħu hija li tmur ħafna t-tojlit, li tmur ħafna tal-pipi. Sempliċement għax waħda minnhom huma diuretics. Diuretics huma pinnoli li jiġeluk tagħmel pipi. Meta inti iġeluk tagħmel pipi, tnaqqas il-volum tad-demm. Għax hekk inti għandek volum tad-demm fih daqshekk u tagħmel pereżempju one tent tiegħu pipi, sewwa, il-volum tad-demm ikun inqas. Il-qalb tkun trid taħdem inqas, allura il-pressjoni se tonqos. Ma jekk inti tirreplejsja bid-drinks, mhux se jaħdem dak l-effett? Jaħdem xorta. Għax inti tkun qed naħħi dawk is-salts il-ħżiena. Li għandek fil-fatt. Qed taħis minnhom permess tat-tojlit. Jekk inti tmur kultant tant l-ispiżjar, pereżempju tista' staqsi ħal-melħ speċjali li jużaw min għandu l-pressjoni. Għal sempliċi raġuni li l-sodium li huwa parti mill-melħ u nsibuh, ġifieri kważi flikel kollox, il-melħ. Il-melħ nsibuh flikel kollox, is-sodium nsibuh ukoll. Fil-fatt dan l-aħħar kelli hekk kwistjoni ma' xi ħadd għax bdew jgħidu li m'għandux ma nimorhux melħ ħadtilhom isman tix sir jiltieħu fil-għodu semmew li ditta partikolari. Tilhom iċċekkjaw ftit kemm fiha melħ, għaliex biss għadek qas bdejt tkun diġà ħadd dik il-melħ biżejjed li għandek żonna għandek ħafna u ħafna melħ fiha. Hemm is-sol fi solt imbagħad li minn fluħ ikun fih is-sodium ikun fih il-potassjum. Nistaqsu għal ħdejjem għand l-ispiżjar. L-ispiżjar huwa solt fi solt. Solt fi solt. Melħ minn għal-melħ. Imma bit-toma tal-melħ. Tagħmel sens. Miela ġifieri. Toma ta' melħ mingħajr melħ. Toma ta' melħ imma mhux miela. Okej, u għalmenu tkun qed naqqas minn dan x'kulha is-sodium, is-sodium huwa xi ħaġa. Kulħadd fid-dieta tagħna x'se bdejt jagħmel. Imma ħafna nies jużaw ħeda dal is-salt low salt, salt free salt. Użbitek għejna. Salt free salt ħanalqu hemmhekk mat-tabib tagħna illum tkellimna dwar is-salt free salt. Uġbitni ta' għandu baddejja bias. Grazzi. Iva, xi ħaġa jekk jien toġobni wis. Dottore, nirringrazzjak. Din kienet mistoqsija sempliċi li batulna u bħal qed taraw minna programm sieħ fuqha, jiena qed niġbor mistoqsijiet li batulna u li anke ġieli tibatulna qosra u fil-ġimgħat li ġejjin induru mistoqsija jew tnejn anke waqt li jkollna hawnhekk fil-kumpanija tagħna d-Dr. Godfrey. Għalissa ngħidlek merci boku, salt fri salt u naraw kif ġimgħat dieħla. Għal din il-wafa ta' riklama.